Minħabba l-firxa tal-pandemija tal-COVID-19, iċ-Ċentru tal-Konferenzi tal-Mediterran u l-Fondazzjoni Ewropea għall-Għajnuna tal-Kultura sfortunatament kellhom jikkanċellaw ħafna mill-kunċerti tagħhom. Iżda l-MCC ħasbu biex jistiednu lid-direttur tal-mużika Aleksej Galja Kavallazzi sabiex jirrikordja u jiffilmja biċċiet mill-aktar opri importanti tal-mużika fuq l-orgni, siltiet li nkitbu minn Ġej Esbaħ. Dawn se jkunu esegwiti fuq l-orgni Walker li jinsab fil-Knisja tal-Bon Kunsill f'Paċeville. Iċ-Ċentru tal-Konferenzi tal-Mediterran u l-Komunità Agostinjana f'Paċeville qed jikkollaboraw f'dan il-proġett fejn diġà ġew irrikordjati selezzjoni ta' xogħlijiet. Ir-repertorju se jinkludi wkoll xogħol kontemporanju ta' kompożituri Maltin fosthom għażla ta' xogħol ġdid ta' Alex Vella Gregory. Il-kompożizzjonijiet tal-orgni ta' Bach bla dubju jinsabu fil-quċċata tal-mużika miktuba għal dan l-istrument kemm mużikalment kif ukoll teknikament u jibqgħu magħrufa bħala xogħlijiet miktuba apposta għall-istrument favorit ta' Bach stess li huwa rikonoxxut bħala l-akbar organista fl-istorja tal-mużika.